Fost l-affarijiet li jażlu l-film Lutzu minn produzzjonijiet lokali oħra, ma nistgħux ma nsemmux il-kwalità tal-lingwaġġ. Lingwaġġ li jinħass awtentiku għax ħireġ minn fom sajjieda veri. It-tim tagħna ltaqa' ma' wieħed mill-producers sabiex jitkixxef aktar dwar il-kidba għalli żar il-kbir. Anka l-missieret kienet it-teħtrabbel kien jaqsam daru taħt il-Lutzu. Fejtat nitrabbel l-aħħar darba? U hekk terġa' tagħmel l-ilma. Għax hemm l-ilma issa. Garantilek. Ma għax għalik. Ma nafux eżatt, imma Aiden mhux qed jikber biżżejjed u xi ħaġa trid issir. Taf kemm għandna spejjeż. L-istorja ta' Lutzu tajt l-istorja ta' Jazz Mark li huwa sajjed Malti li jkun f'sitwazzjoni fejn jrid ifittex kif jgħajjex il-familja tiegħu u jfittex metodi oħra barra s-sajd regolari biex jaqla flus għall-għajxin tal-familja tiegħu. Biex inżommu mal-awtentiċità tal-lingwaġġ ċinematografiku li l-film jaspira għalih, kien jaspira għalih u jaspira għalih, ħassejna li dejjem għandu jkun hemm ċertu libertà kif il-mod kif iż-żewġ sajjieda protagonisti tagħna li nfakkar huma mhumiex atturi huma sajjieda vera li qed jagħmlu l-parti prinċipali fil-film. Alex tom dik il-libertà li meta nkunu fuq is-set għalkemm kienu qed isegwu ċertu blocking u ċertu aspetti min-naħa tad-direttur f'dak li għandu x'jaqsam mal-lingwa, l-iskript dejjem kien jisu gwida. U dawn ħafna mis-xeni li jidhru fil-film actually għamluhom tagħhom allura jinstema' Malti li nitkellmu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Naħseb li l-awtentiċità hija l-iktar ħaġa li toħroġ minn din l-improvvizzazzjoni u mill-lingwaġġ użat. Għax qatt ma ħlomna li s-sajjeda tagħna mhux se jitkellmu l-lingwa li jitkellmu ta' kuljum. Allura inħoss li dak jorbot, iħollu jorbot mal-neorealizmu tal-film u mal-awtentiċità li l-film jipprova juri lill-udjenza. Issa ma taħdemx, tispiċċa titħawad. Rajta tiġri ħafna nies dil-biċċa tax-xogħol. Jien m'għandix naħdem il-baħar. Ħadd is-somma tal-Ewropa u tajthom id-dajsa. Biex tridu jikber bħalek? Naħseb li aħna għadna fil-bidu. Ftit saru films bil-Malti u ftit aktar kien hawn films bil-Malti li rnexxielhom jintwerew madwar id-dinja kollha u jiġu magħżulin festivals rinomati jew li jkollhom distribuzzjoni f'pajjiżi differenti. Inħoss li il-Malti m'għandu xejn differenti mill-lingwi oħrajn, hija l-lingwa li nitkellmu, hija l-lingwa li niktbu, għandna nkunu kburin bil-lingwa tagħna u ma nagħmlux assoċjazzjoni u preġudizzji mal-lingwa. Naħseb li għal produzzjonijiet ċinematografiċi li nesprimu ruħna fil-lingwa li aħna nitkellmu ta' kuljum hija xi ħaġa normali u m'għandniex inħossuna inferjuri li nagħmlu film bil-Malti jew film li jkollu taħlita ta' lingwi. Għax bħal pajjiż li aħna nitkellmu tista' tgħid mix ta' lingwi differenti. Il-fatt li llum fil-mod kif il-films saru jiġu ukoll distribwiti mad-dinja kollha, il-fatt li hawn iktar distribuzzjoni diġitali fejn is-sottotitoli saru iktar komuni u qed naraw kumpaniji kbar li jmorru lokalment u jipproduċu films f'pajjiżi differenti bil-lingwa oriġinali tagħhom. Nemmen li l-Malti għandu l-ispazju tiegħu, ġifieri naħseb li qegħdin fil-moment opportun biex niżviluppaw iktar xogħlijiet bil-Malti. L-importanza iktar mill-lingwa huwa il-mod kif wieħed jiżviluppa l-proġett, il-ħsieb tiegħu, il-mod kif jiġi żviluppat u kreat, għax hekk wieħed jista' joħloq jfittex ċertu standards u jżomm ċertu standards f'dak li nkunu qed nagħmlu.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.